Għal-ħabta tis-6:30 tas-Sibt filgħodu, il-Pulizija tat-Taqsima tal-Immigrazzjoni wettqet rejd f'Ħalfar fejn sabet 8 persuni barranin jgħixu b'mod prekarju proprju f'dawn il-katusi li qegħdin taraw warajja. Fil-katusi kien hemm saqqijiet, żraben u ħwejjeġ. Filwaqt li flart quddiem l-istess katusi hemm ċertu swidija u numru ta' oġġetti li jindikaw li kien jitqabbad in-nar biex isir tisjir jew biex itaffu mill-kesħa. Dawn il-persuni kienu qed jorqdu fuq bażi mhux ċatta, filwaqt li l-katusi kienu esposti għall-elementi, speċjalment ir-riħ. Mill-istħarriġ li sar mill-Pulizija, irriżulta li l-persuni waslu Malta bl-ajru b'mod legali u regolari, bid-dokumenti maħruġa mill-Italja. 5 minnhom huma mill-Ghana, filwaqt li 2 oħra huma mit-Togo. Il-persuna l-oħra kellha ċittadinanza Spanjola u ġiet rilaxxata wara li d-dokumenti tagħha ġew ivverifikati. Minħabba li l-kumplament ma jistgħux isostnu lilhom infushom u li kienu qed joqogħdu fi stat prekarju, il-Pulizija mit-Taqsima tal-Immigrazzjoni qed tagħmel l-arranġamenti biex dawn jintbagħtu lura l-Italja minn fejn inħarġilhom il-permess tar-residenza. Huma setgħu jiġu Malta għax mal-permess tar-residenza Taljana ġieli jinħareġ ukoll dokument li bih jistgħu jsifru f'kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea, b'mod speċjali dawk fiż-żona Schengen. Sakemm isiru l-arranġamenti, is-7 persuni qed jinżammu fil-kustodja tal-Pulizija.